Kumpanija involuta fis-settur tal-gaming ħabbret li se tkompli tinvesti u tkabbar l-investiment tagħha f'Malta. F'summit tal-iGaming li qed jittella f'dar il-Mediterran il-Belt, id-direttur legali ta' Easy Group, Dr. Kurt Vella, qal li l-pjan tal-kumpanija u li żżid il-ħaddiema b'mod partikolari ħaddiema Maltin. Mela aħna fl-aħħar sena u nofs impjegajna madwar 400 ruħ kollha ġo Malta, il-maġġoranza huma Maltin. Kabbarna minna ħafna iktar imwejjed, ftaħna kazinos online kazinos oħra u il-pjan tagħna huwa li niftħu iktar fix-xhur li ġejjin li ser ħaddmu iktar nies. Dr. Vella qal li f'Malta un ambjent tajjeb biex ikomplu jkabru n-negozju tagħhom. Elenka bosta fatturi għal dan fosthom riżorsi umani tajbin u l-fatt li l-liċenzja ta' Malta hija b'saħħitha ħafna. Waqt żjara f'dan is-summit li qed jattendu għalih madwar 5,000 ruħ, il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri qal li din hija t-tieni kumpanija tal-gaming li fl-aħħar jiem ħabbret li se tkompli tkabbar l-opera tagħha u żżid b'mod sostanzjali l-att ta' ħaddiema. Fisser dan is-summit li qed jittella f'Malta bħala turija ċara li Malta hija meqjusa post strateġiku għal din l-industrija u esprima fiduċja li s-settur se jkompli joħloq impjiegi tal-ogħla livell liż-żgħażagħ Maltin.